Inselmi l-kom eżis ħbieb, telespettaturi, familja, tzijiet, nanniet, annimali, pets, grazzi tal-li għabġajtu naqattu maħna. Erġajt ħat l-lajn tijaj, għabella ħbarijiet ta' tminja, illum it-tnejn 16 ta' Deċembru. Dik tijaj għedet. Għalik bxej. Bdejna ġim oħra. Imsejt l-lajn tijaj, ko? Marritna na' kif n-nirranġa. Isma, taf kien fadlinna għal-miliet? 16 ġurnata. Dizza 10. Kemm min toħzi. Illum 16, sorry, illum 16 u fadal. Dizza 10. Ekku, u allura llum ħan iddiskutu suġġett tal-qalb ħafna ron, għax naf li ilek ħafna biex tiddiskuti ħron. Il-proponimenti. Rana, this will be fun. Għabbel ma nibdew dal-program u għatajjeb li nejdulkom li Ronald, dal-waqt imminenti ħaj proponi li tfajla tijaw. So, għawx bieħa, Ronald? Xej? Da' di ġempi l-lus. Għal-ħafna hija tradizjoni importanti ħafna li meta tkun erusija għal-tul ta' żmien. Ir-relazzjoni sun sejra tajba, jibdew jgħixu flimkien, x'inhu l-pass li jmiss. Ti proponi! Normalment, dan il-pass ta' proponiment fil-każ ta' koppja eterosessuali isir mir-raġel. Dak il-lajn tiegħek kien tra' issa, dan li ġara saru ħafna tibdiliet, però jidher li l-mod ta' proponiment baqa' bejn wieħed u ieħor l-istess. Fil-passat, ħafna drabi l-proponiment jiġi allaċċat mar-raġel, tajjeb, minħabba li fl-antik. L-irġiel kienu joħorġu u jġibu l-ħobżda ta' kuljum, jiġifieri mingħajrhom, tajjeb, ma tistax issostni l-familja. Allura jrid ikun hu li jkunja fil-ħin meta jagħmel dan il-pass li hu jibda familja. Għaliex jgħidlek jiena qiegħed stabbli biżejjed finanzjarjament li nagħmel dan il-proponiment. Ta' bene jgħidu. Iżda għal dawk in-nisa kollha illi xebgħu, għajjew u tqażżu jistennew lill-partner tagħhom jipproponilhom. Fil-każ taron, l-tfajla taron dan huwa messaġġ propju speċjalment għalik. Hawn ġurnata speċjali għal dawk in-nisa kollha li jixtiequ jipproponu lill-partner tagħhom, lill-raġel tagħhom. Skont it-tradizzjoni Irlandiża, id-29 ta' Frar hija l-ġurnata fejn dawk li xebgħu jistennew lill-raġel jipproponilhom hija l-ġurnata fej intom tridu tagħmlu dan il-pass, ovvjament intasdet id-29 ta' Frar, għaliex din il-ġurnata tiġi biss darba kull erba' snin. Jiġifieri fil-leap year, ġifieri run next leap year, għandek l-inkwiet jiebien. Jiġifieri jekk jidher li sew, is-sena d-dieħla hija leap year, smajt what faqa, jiġifieri l-girls kollha li ilu hemm barra jistennew għandkom ċansi li tagħmluha. Franċeska dan huwa għalik! Għalik! Is-sena d-dieħla fid-29 ta' Frar Bella ħulu! Ekku! Jiena lija, norruk erba deatron, minn fuq l-internet forsi xi darba titħajjar u tagħmlu dal-imbirek pass. Wow! Tajjeb ħafna! Fim tuħ dak! Fuq rajd! Dak marru fuq roller coaster, ħadulhom ritratt. Uj, ma ndunax! Ekku, grazzi ta' reklam, proċed. Dak reklam jiġi. Ekku, jiġi reklam. Għalini, Dolvet zom il-baga! Dolvet zom il-baga, tajjeb, għem miktub William Mary, hello, you go. Tajjeb, tajjeb. Donata x'dar għalija. Tajjeb. Le, għasab rrat u għara. Natala, ġirja. Mar trekk, tajjeb. Le, ġirja. U bint ġirja tiegħu kiteb Mary Me, tajjeb, maġina tajlek le. Asħaq il-mixja. Ara, daqat jispala s-silġ. Le, muxħi, dik għalqa. Ekku, falqa, sibtu s-silġ, għax jgħatna għal-bol. Għalqa, dik għalqa. William Mary Me, Joanna. Joanna, will you? Give me hope. Joanna, give me hope. Ih, Blumbrelle. Blumbrelle, da Blumbrelle minn faċċata għal la William Mary Me, Blumbrelle. Ħanini, di ħelwa. U laħar wahda, di titkun professur biex tara. Fost il-ċevuta. Fost il-lista, hemm miktub William Mary Me. Imbagħad naqbad l-ċevuta, tfajta fil-buta b'mejta. Le, l-iktarek mort tal-vaċċa. Le, l-iktarek mort il-komplejner il-preżjoni. Grazzi tal-kontu magħna, grazzi. Għalada, qabba twejdilha taż-żewġa. Irrabbisilsa inti. Franċeska jrid jiżżewġek. Ħallini, tivvintax tiddaħħal, nifx istejjer inti. Ciao, grazzi. Bye.